Sfortunatament, l-attività li naħdmu għalija dal-aħħar xhur, Encounter Festival li kellha ssir bejn l-ewwel u 3 ta' Mejju, ser ikollha tiġi posposta għal April tas-sena d-dieħla. Dan minħabba li f'Taqali ħajsir attività oħra, festival ieħor li kien se jtellef l-attività tagħna u għafolja provajna nsibu postijiet differenti u dati ġodda ħassejna li nkunu mhux qed nagħtu l-aħjar esperjenza li xtaqna nagħtu liż-żgħażagħ u l-attività nfisha. Però aħna nħossu li l-valur li niltaqgħu flimkien bħala dioċeżi żgħażagħ fid-dioċeżi huwa importanti ħafna li għal-inqas darba f'sena niġu flimkien bħala knisja. Għaldaqstant ħanorganizzaw attività fit-18 ta' April li jisimha Venti. Għal aktar informazzjoni dwar din l-attività tistgħu ssibu il-page tagħna www.mcyn.org/venti.